Dan huwa l-aqwa riżultat li kiseb il-Partit Nazzjonalista fl-elezzjoni tal-Parlament Ewropew u għalhekk il-Partit Nazzjonalista kommess li jkompli jaħdem fisem il-poplu Malti u Awċi. Hekk iddikjara l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech fl-ewwel intervent li jagħmel fuq Net Television wara li tħabbar tnaqqis enormi fid-distak bejn iż-żewġ partiti bil-kap tal-Partit Nazzjonalista isostni li dan huwa l-aqwa survey. Dan huwa l-aqwa survey li kellna f'dawn l-aħħar xhur li ma' diversi surveys kienu dejjem jitkellmu b'narattiva differenti. Jidher ċar illi l-poplu Malti il-bieraħ tkellem kontra stil ta' tmexxija illi hija maqtuha min-nies, tkellem favur stil ta' tmexxija tal-Partit Nazzjonalista illi hija bil-għaqal, kalma u li trid li dal-pajjiż tagħtih it-tama. Bernard Grech qal li jidher ċar li din hija triq il-qudiem għal Partit Nazzjonalista li se jibqa' jaħdem fisem il-poplu wara li d-distak naqas b'mod drastiku. Jidher ċar li din hija triq illi bil-mod iva tkompli twassalna biex dan il-partit iva mhux biss naqqas id-distak b'aktar minn terz mill-elezzjoni tal-Parlament Ewropew minn l-aħħar darba mill-2019, però kif qed inti huwa l-aqwa riżultat fil-fatt huwa terz tajjeb inqas minn terz terġa' ta' l-aħħar distak illi kellna. Apparti minn hekk il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal illi qed jidher biċ-ċar li l-politika għaqlija kif ukoll il-komunikazzjoni kontinwa issarfet f'distak li kompla jitnaqqar. Jidher ċar illi il-Partit Nazzjonalista miex il-qudiem mingħajr euforija, bil-kalma, bil-għaqal, għaliex jiena dejjem nemmen illi n-nies jarfu, n-nies jifhmu u n-nies iridu mhux biss pajjiż aħjar ma qed jifhmu wkoll li huwa biss il-Partit Nazzjonalista li jista' jagħti tmexxija soda l qudiem. Bernard Grech insista li l-Partit Nazzjonalista se jkompli jaħdem sabiex il-poplu ikollu ħajja aħjar b'edukazzjoni b'saħħitha u servizz aħjar fis-settur tas-saħħa. Natukom jekk Alla jrid għall-elezzjoni ġenerali li jmiss ekonomija b'saħħitha, intukom edukazzjoni b'saħħitha, intukom saħħa b'saħħitha, intukom governanza tajba, intukom ukoll aħna l-opportunità illi it-tama tkun qiegħda hemm biex pajjiżna jimxi l-qudiem u iva verament ikollu reputazzjoni li jixraqlu biex int u liedek, il-familja tiegħek, l-eżis tiegħek jkunu f'pajjiżna kuntenti. Intant f'kummenti miċ-ċentru tal-att tal-voti is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Michael Piccinino ikkonferma li d-distak bejn iż-żewġ partiti f'dak il-ħin kien ta' madwar 15,000 u insista li dan huwa l-aqwa riżultat għal Partit Nazzjonalista fl-elezzjoni tal-Parlament Ewropew. L-indikazzjonijiet illum judru illi dan u llum huwa l-iktar darba li l-Partit Nazzjonalista qatt ġab voti f'kemm ilhom isiru l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew. Jidher ukoll illi d-distak bejn il-partiti huwa l-inqas illi qatt kien fl-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew. U għalhekk dan huwa l-aħjar riżultat li qatt ġab il-Partit Nazzjonalista b'distak ta' bejn u ieħor 15,000 vot. U allura l-indikazzjonijiet kollha huma wkoll illi ż-żewġ partiti ħajtellaw 3 siġijiet. Giulia Falzon għal Net News.